F'dak iż-żmien, meta Ġesu sema li kienu arrestaw lil Ġwanni, warrab lejn il-Galilija, telaq minn Nażaret u mar joqgħod Kafarnawm, qrib il-baħar fl-inħawi ta' Żebulun u Naftali. Biex bekk isseħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta Iżajija meta qal: Ard ta' Żebulun u ard ta' Naftali, it-triq tal-baħar, ard il-hemm il-Ġordan, Galilija tal-ġnus. Il-poplu li kien qiegħed fid-dlam ra dawl kbir, dawk li kienu fart u del il-mewt idda dawl għalihom. Minn dak iż-żmien Ġesu beda jxandar u jgħid: Indmu għax is-saltna tas-smewiet waslet. U dar il-Galilija kollha jgħallem fis-sinagogi tagħhom, ixandar l-Evanġelju tas-saltna u jfejjaq kull xorta ta' mart u djufija fost il-poplu. Il-fama tiegħu xterdet mas-Sirja kollha u bdew iġibulu lil kull min kellu xi hemm fuqu, dawk li kienu jbatu b'xi mart jew ġieħ, il-maħkumin mix-xitan, il-mordab tal-qamar, il-mifluġin, u kien ifejjaqhom. U bdew imorru warajh folol kbar mill-Galilija, mid-Dekapoli, minn Ġerusalem u mill-Ludija u mill-inħawi lem mill-Ġordan. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Inti tgħix il-ferħ u l-libertà tal-Evanġelju? L-edewwa ta' Ġwanni l-Battista fittxew illi jsiktuh. Imma l-Evanġelju ma jistax jiġi msikket. Hekk kif Ġwanni lesta it-testimonjanza tiegħu dwar Ġesu, bdiet il-missjoni ta' Ġesu fil-Galilija. Mir-reġjun żgħir tal-Galilija kienu jgħaddu ħafna nies. Ġesu beda ix-xandir tal-Evanġelju minn hawnhekk biex iwettaq il-kelma ta' Alla. Fit-Testament il-Qadim, il-profeti tkellmu dwar il-weda ta' Alla li jibgħat Salvatur u li jistabilixxi is-saltna ta' Alla. Dan iż-żmien issa twettaq permezz ta' Ġesu. Ġesu jieħu il-messaġġ ta' Ġwanni l-Battista dwar l-indima u l-konversjoni u jsejjaħ id-dixxipli tiegħu biex jemmnu fil-bxara t-tajba ħalli jkunu jistgħu jiġu meħlusa. X'inhi din l-aħbar it-tajba li Ġesu ried iwasslilna? Hija l-aħbar it-tajba tal-paċi li jerġa' jgħaqqad ir-relazzjoni miksura li kellna ma' Alla. Tat-tama, it-tama fil-qawmien u fil-ġenna. Tal-verità, fil-kelma ta' Alla u fil-kelma ta' Alla li ma tqarraqx bina. Fil-weda li aħna il-koll niġġeddu fit-tfittxija tagħna tiegħu. Fl-immortalità li Alla jagħtina il-ħajja ta' bla tmiem. U fil-bxara tajba tas-salvazzjoni, salvazzjoni mid-dnub u libertà biex inkunu nistgħu ngħixu bħala ulied ta' Alla tas-sew. Fix-xandir tiegħu tal-bxara tajba, Ġesu jitlob minna dawn iż-żewġ affarijiet, li nindmu u li nemmnu. Li wieħed jindem jirrikjedi bidla fil-ħajja u trasformazzjoni tal-moħħ u tal-qalb. Huwa l-Ispirtu Santu li jagħtina qalb niedma, indiema sinċira u mibeda lejn id-dnub u l-konsegwenzi tiegħu u rieda soda li nevitaw id-dnub fil-futur.
Dan jagħmlu permezz tas-sagrament tal-qrar. Meta aħna ninxteħtu f'riġlejn is-saċerdot, permezz tas-sagrament tal-qrar Alla jagħtina l-grazzja biex aħna mhux biss insiru safja għaliex hu jaħfrilna, imma wkoll il-qawwa biex aħna nevitaw kull okkażjoni ta' dnub għalli ġej. Alla tant iħobbna li permezz ta' dan is-sagrament huwa jerġa' jagħtina l-possibilità li nibdew mill-ġdid u li ma nħallu xejn xitellifna u jiblukkana milli nirċievu l-imħabba li hu stess irid jagħtina. U inti għarafta din l-imħabba ta' Alla li tissupera kull imħabba li qatt jista' jkollok u twieġeb għaliha billi tuża s-sagrament tal-qrar spiss u anki biex jagħtik il-qawwa biex ma tindimx lanqas b'mod venjali. Mulej Ġesu, it-triqat tiegħek jagħtu l-ħajja u d-dawl. Għamel li l-kelma tiegħek titnissel fil-qalb tiegħi u titrasforma lil moħħi ħalli jien inkun nista' ngħix u nara il-qawwa u l-glorja tiegħek. Għażiża Marija, Om tal-parir it-tajjeb, nitolbok biex tkun int li tiggwidani ħalli jiena naraf nażel dejjem it-triqat tajba tal-mulej, ħalli nkun noġbu f'kollox kif int ukoll oġobtu f'kollox. Amen.